Il-ġimgħa filgħodu folla kbira ħonqot il-Knisja ta' Ġesu b'miet ta' ċejnu Maltin jinġabru fi triq San Ġwan fil-Belt Kapitali turija ċara ta' devozzjoni qawwija u tradizzjoni illi għadha tinħass ħajja f'dan iż-żmien tar-Randan. Dan kif matul il-jum il-Kurċifiss mirakolus niżel minn niċċa tiegħu biex flimkien miegħu għall-ewwel darba ġiet esposta wkoll ir-relikwa bid-demm ta' San Franġisk feluq it-tmiem sena minn meta San Franġisk tas-Sisi irċieva l-pjagi. Il-folla bdiet tinġabar fil-belt sa minn kmieni filgħodu f'atmosfera ta' talb u ġabra bil-għan li jqimu dan il-Kurċifiss li għandu l-fuq minn 300 sena. Sussekwentament, għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna ċelebra qudiesa fejn insista fuq messaġġ ewlieni illi kull wieħed waħda minna qed iġorr salib minn tar-ruħ u minn tal-ġisem. Iżda insista illi uħud mhux biss qed iġorru tagħhom personali iżda anke ta' ħadd ieħor f'qalbhom. L-Arċisqof tenna li hawn persuni li f'qalbhom jostru weġad kbar inkwiet ta' wliedhom mart u mwiet. Monsinjur Scicluna insista sabiex ninaqdu l-kol flimkien fil-ġabra u t-talb ħalli flajt il-kbir li l-Knisja Kattolika tiċċelebra fl-aħħar tax-xahar naslu għal-fejqan. Waqt il-quddies tqasmu wkoll santi b'tajjar li ntmessu mal-Kurċifiss turija ta' devozzjoni illi dan is-salib jiġbed leh. Intant, il-ġimgħa d-dieħla mill-istess Knisja tkun qed toħroġ il-purċissjoni devozzjonali tad-Doluri illi wkoll tiġbed leha kull sena folla kbira ta' nies.